Jum l-Ewropa hija ġurnata speċjali għalija u kburi li bħala Maltin il-kol nistgħu nfakru l-identità Ewropea li hija wkoll identità Maltija. Ex qal l-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa f'messaġġ fl-okkażjoni ta' Jum l-Ewropa fejn fakkar kif aktar minn 70 sena ilu Robert Schuman għamel stqarrija li biha propona l-Komunità Ewropea tal-faham u l-azzar biex il-kontinent Ewropew ma jerġax jiġġarraf fi gwerer. U kien hawn illi fakkar kif Malta gawdit ukoll mill-paċi li rrenjat fil-kontinent minħabba l-Ewropa. Llum nistgħu ngħidu li l-Maltin qatt ma kellhom vuċi daqshekk b'saħħitha fl-Ewropa, aħna għandna biex inkunu kburin anzi bil-kontribut li l-Maltin jagħtu u kburin bl-għaqda storika li jgawdi minnha ċ-ċittadini kollha. David Casa fakkar ukoll fil-kampanja ta' biża li jagħmel il-Partit Laburista fis-snin ta' qabel Malta ssieħbet membru sħiħ tal-Unjoni Ewropea. Il-koll niftakru kemm ippruvaw beżżaw illi kollna se nimbelaw mill-pajjiżi l-kbar illi r-rieda tal-Maltin kienet se tintilef. Dana mhux talli ma kienx minnu, ma talli l-Partit Nazzjonalista għandu tim jiena ngħid eċċezzjonali fi Brussell u ma nistax ma nsemmix allura li Roberta Metsola li fisem il-Maltin laħqet il-quċċata ta' tmexxija Ewropea. Casa tkellem dwar il-kontribu li taw fit-19 sena li ilu membru parlamentari fisem il-Partit Nazzjonalista. Jiena se nieqpa naħdem bħalma ħdimt qabel biex l-Ewropa teqpa' tot għall-familji Maltin biex l-investimenti li nakwestaw għal-Maltin verament imorru għandkom. Tem jgħid li l-ħidma tiegħu kontra l-korruzzjoni se tibqa' u se juża l-esperjenza tiegħu biex jikseb aktar għajnuniet għal-Maltin u l-Awċin. Huwa dmir tiegħi li din il-ġlieda inkompli wkoll minn hawn. L-istituzzjonijiet nafuhom, għandna tim esperjenzat u bis-saħħa ta' din l-esperjenza għamilna kisbiet importanti minkejja l-gvern. Pereżempju l-Pilatus Bank għalaqnieh għall-korrotti u għall-kriminali. Lil Joseph Muscat wedkom li qatt ma jkollu rwol fl-istituzzjonijiet Ewropej u dan għamilnieh li r-rapporti tal-FAU ippubblikajthom. U l-pressjoni se nibqa' nagħmilha. Bħala deputat tagħkom din hija weda li dejjem żammejt u se nieqpa' niġġieled għall-interessi tal-Maltin għax il-lealtà tiegħi hija għall-Maltin u l-Awċin mhux għall-Gvern.